l ħar 24 sija mietu persuni oħra waqt li kienu pozittivi għal COVID-19. Dan it total ta' mwiet f'pajizna mill-bidu tal-pandemija sissa għal 696. fl ħarsijat instabu 189 tal-virus fil-waqt li fiqo 75 persuna biexbek. Il-total ta' kazi tv u għater batelef 153. Mi xewqa ta' ħafna li kuni għafu sew kifini situazzjoni f'pajizna fil rigward tal-pandemija, il-Ministeru tas-Saħħa l ma ċifri uffiċjali. Dan b'riżultat li l-pubbliku m'għandux l-ammont ta' persuni pożittivi għal-Covid li jinsabu fl-isptar ma' u fit-taqsima tal-kura intensiva.